Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Cicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti eżis inġbarna flimkien dal-għodu għal din l-Ewkaristija, naqat miegħi lilkom eżis li tinsabu fid-djarkom, mod partikolari l-anzjani, anke l-morda u dawk kollha li bħalissa hekk qegħdin fid-dar isegwu din l-Ewkaristija ejjew nitolbu propju f'dan iż-żmien fejn għadna kif bdejna ir-Randan imqaddes, nitolbu lil Mulejsa biex jagħtina l-grazzja illi narfu matul dan iż-żmien nafdaw iktar fih, inħallu it-tama tagħna falla, ngħixu dak li l-Papa Franġisku jixtieq f'dan il-ġublew tat-tama illi l-fiduċja tagħna tkun falla l-imbierek. Ejjew nagħtu bidu għal din il-Qudiesa billi nitolbu lil Mulej jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob illi mqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina Mulej id-dawl tiegħek qabel ma nibdew il-ħidmiet tagħna u għejna aħna u nagħmluhom biex kull ma nagħmlu jkun jibda minnek u fik jintemm. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Ara, jiena llum qedtlek quddiemek il-ħajja u l-ġid, il-mewt u d-deni. Issa jekk tisma' mill-liġi tal-Mulej Alla tiegħek li qiegħed nordnalek illum li tħobb lill-Mulej Alla tiegħek li timxi triqat tiegħu u li tħares l-ordnijiet u l-liġijiet u d-digriti tiegħu. Inti tgħix u titkattar u l-Mulej Alla tiegħek ibirkek fl-art li jint sejjer fiha biex toħodha f'idejk. Imma jekk qalbek iddur u ma tismax, tintewa u tqim Allat oħra u taqdihom, jien ngħidilkom illum li tinqerdu żgur. Ma ddumux żmien twil fuq l-art li int se taqsam il-Ġordan biex tidħol fiha u toħodha f'idejk. Insejjaħ illum is-sema u l-art b'xhieda kontrikom, il-ħajja u l-mewt li jien illum qed quddiemek, il-barka u s-saħħta. Għażel il-ħajja biex tgħix int u nislek,
billi tħobb lil mulej Alla tiegħek u tisma' l-kelma tiegħu u torbot qalbek miegħu għax din iħajtek u t-tul li jiemek li tagħmmar fl-art li Alla ħalef li jagħtiha lil missirietek, lil Abram, lil Iżak u lil Ġakob. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jiqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien, ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn in-nixjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien, ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, imma huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien, ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Inżmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewwiet waslet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Il-qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: jeħtieġ li bejn il-bniedem ibati ħafna, jiġduh il-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittiba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Darba qal lil kulħadd: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalvha. Għax jiswilu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jintilef jew jinqered. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn ħtijietna. Kis-salmista llum ħeġġiġna sabiex nittamaw verament fil-mulej. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jekk uħuti aħna fil-ħajja tagħna inħarsu lejn ħafna affarijiet madwarna, ħafna drabi jekk il-bniedem poġġa it-tama tiegħu fid-teknoloġija, fid-dinja avvanzata, f'dak kollu li hawn madwarna, u ninnutaw illi xejn mhuwa żgur, xejn mhu ħajkun jagħtina is-sodisfazzjon, it-tama, l-fiduċja illi għandna bżonn. Walek il-kliem tas-salmista kien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu jgħod ħafna għalina. Ħenjin aħna jekk nisimgħu din il-kelma li l-mulej illum qiegħed jgħidilna. Ejjew ninaqdu wkoll mal-Papa Franġisku f'din is-sena speċjali, is-sena tal-ġublew tat-tama, sabiex nafdaw tas-sew fil-mulej Alla tagħna. Fil-waqt li nqdew b'dak kollu illi għandna fil-ħajja tagħna, fid-dinja illi qegħdin ngħixu fiha, imma fl-aħħar mill-aħħar norbtu qalbna biss ma' Alla illi huwa it-tama tagħna. Hekk ukoll qalilna San Luqa fl-Evanġelju fejn qed jikkwota lil Ġesu, meta Ġesu jgħidilna ejjew niċċaħdu minna nfusna. Dak li jfisser li niċċaħdu minna nfusna illi ma nittamawx biss fina nfusna u f'dak kollu li hemm madwarna, imma li nittamaw tassew falla. Hekk f'dan iż-żmien tar-Randan imqaddes illi qegħdin ngħixu, aħna mistennija lkoll li nagħmlu xi sawma b'mod partikolari, hekk is-sawm jgħinna, iħarriġna sabiex niċċaħdu minn dawk il-ħwejjeġ illi
inħobbu ħalli jrawwimna ngħixu ħajja iktar tajba quddiem Alla. Ħalli jrawwimna anke niċċaħdu minn nfusna biex fil-ħajja tagħna nippruvaw ngħixu il-valuri insara. Li jiena niċċaħħad minn dawk l-affarijiet illi forsi joġbuni biex jiena nkun nista' ngħix wara l-mulej Ġesu hija s-sejħa li l-mulej illum qed jagħmlilna. Anke f'dan iż-żmien tar-Randan, żmien speċjali fejn aħna nitlu fina iktar fina nfusna iktar mis-soltu sabiex narfu l-mulej tassew x'ixtieq minna. Ejjew niċċaħdu tassew minn dak kollu illi huwa madwarna, illi forsi jidher sabiħ, imma li mhuwiex dak illi essenzjalment jagħtina l-paċi fil-qalb tagħna. Il-ktieb ta' Deuteronomju fl-ewwel qari jgħidilna sabiex nażlu l-ħajja. Il-ħajja huwa Alla nnifsu. L-għażla li rridu nagħmlu aħna fil-ħajja tagħna hija l-għażla ta' Alla. Nażlu lil Alla billi l-ewwel qabel kollox nisimgħu il-kelma tiegħu. Kemm ħaġa sabiħa illi f'dan iż-żmien ta' Randan aħna narfu illi nisimgħu il-kelma ta' Alla, il-kelma li timlilna qalbna, il-kelma illi issaħħaħna fil-fidi tagħna, il-kelma li tagħtina it-tama illi għandna bżonn. Nisimgħu il-kelma tiegħu u illi jaf iktar minn kollox u minn kulħadd x'irid iwasslilna fil-ħajja tagħna. U fl-aħħar mill-aħħar il-ktieb ta' Deuteronomju jgħidilna wkoll nażlu lil Alla billi norbtu qalbna miegħu. Ma norbtux qalbna mal-ħwejjeġ tad-dinja, imma norbtu qalbna ma' Alla. Alla illi jħobbna, Alla li qed jieħu ħsiebna, Alla li qed jieħu ħsieb l-istorja tal-ħajja tagħna. Mela jew lil Alla ngħidulu grazzi tal-imħabba kbira illi għandu għalina u nweduh illi mod partikulari f'dan iż-żmien tar-Randan aħna narfu niċċaħdu mill-ħwejjeġ tad-dinja sabiex ngħixu iktar qrib ta' Alla u ngħixu l-imħabba tiegħu f'tama sħiħa miegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Ħuti jeżin tolbu lil Alla missierna biex joħloq fina qalb safja u jġedded ġewwa fina ruħ sewwa ħalli nilqgħu id-don tal-maħfra tiegħu. Nitolbu għalhekk flimkien ngħidu ħenna lina mulej. Ħenna lina mulej. Nitolbu l-ewwel qabel kollox għall Papa Franġisku sabiex il-mulej f'dan il-mument partikulari jagħtih l-għajnuna li għandu bżonn il-faraġ u s-saħħa. Nitolbu. Ħen għalina mulej. Nitolbu għal reliġjużi li jgħixu l-impenn evanġeliku biex jerfgħu it-toqol tas-salib bi spiritu ta' ferħ u ġenerożità flotja ta' ħajjithom. Nitolbu. Ħen għalina mulej. Nitolbu għal mexxejja tan-nazzjonijiet biex jagħtu widen għal-liġi tiegħek li l-garanzija tal-veru ġid tal-popli li jmexxu. Nitolbu. Ħen għalina mulej. Nitolbu għal dawk li tilfu kull direzzjoni fil-ħajja biex ma jimxux fuq il-pariri tal-ħżiena imma jqedu it-tama tagħhom fil-kelma tiegħek illi ssalva. Nitolbu. Ħen għalina mulej. Għalina biex narfu nitilfu ħajjitna minħabba Kristu ħalli bekk insalvaw bil-qawwa tas-salib tiegħu. Nitolbu. Ħen għalina mulej. Mulej Alla tagħna ħares bit-tieba lejn il-poplu li jafda fik u għamel li jwassal il-bnedmin kollha x-xbija tal-imħabba u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqan mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qedna fuq l-altar tiegħek, għatina l-maħfra tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristus Idna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewa xira tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-taħkis ta' ġisimna inti trażżan fina id-drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristus Idna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-koll ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, rattil ħajr, qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nirringrazzjawk għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li ħanieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kejjew flimkienu bħal aħwa nitolbu t-talba illi l-mulej Ġesu għallimna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebaħ li nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet
Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubitna. Iżda ħares in il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se jitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisti minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidilen il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan huwa Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenina aħna li mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti tajtna il-barka tad-don għaddis tiegħek, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk illi b'dan l-istess don insibu dejjem il-maħfra u s-salvazzjoni bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberekkom il-koll Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku lil mulej Irroddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Mulej, ħenn għal Papa Franġisku, b'mod partikulari f'dan il-mument ta' djufija. Għatih is-saħħa sabiex ikompli jaqdi l-Knisja tiegħek b'imħabba, umiltà u dedikazzjoni u jkun ta' tama għal kull min qed ibati. Mexxi bl-ispirtu tiegħek lil min qed jieħu ħsieb saħħtu. Bi Kristu Sidna. Amen. Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda Flurd, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda Flurd, Umtal. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Cicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħrisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum naħsbu nirriflettu fuq il-misteri tad-dawl. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu u nirriflettu fuq it-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nirriflettu fuq it-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna li rbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu u nirriflettu fuq ir-raba misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment li dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu nirriflettu fuq il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lekinajtu għali xaħna it-turufnati u li teva, li lek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Jitolbu għall-intenzjoni tal-Papa, tolbu wkoll għas-saħħa tiegħu.
Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu fil-paċi. ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu huma fil-paċi. ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu huma fil-paċi. ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu wilqa it-talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om bil-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob għalina, Om li żjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka ta' Rabta l-ġdida. itlob għalina, Bib ta' sema. itlob għalina, Kewba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġ tal-kniktin. itlob għalina, Faraġ tal-migranti. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġini. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella is-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħasen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija
Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeotata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-issem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.